Video 101 jiprezentha Rajt right, Malta tatin bidel, ta' Herbert Ganado Jaqra, Manuel Kauki. kull meta lisla li jisla kella kbira dejjem mort. għax hop niħu ma min jihu gost. Kod imur ma l tal università fil-kazini taħħa għad-dimostrazzjoni ta' 7 settembre. Mort kemm il-darba nar għal bambina herġa minn dik il-knisja grandjuza li imbniet fi żmien il-kavalleri. Għabal il-gwerra kont mort għal karneval taħħa. Fil-karnival ta' dari ħafna mill lisbaħ kumpaniji li kienu jiġru ma' tal-belt kienu jiġu minna l oħra U għal-ħajn ta' seba meta l-karnival tal-belt kien ikun spiċċa, fi strada Vittoria barra it triq ħdejn il-kazin kien isir ballu regolari bil-banda do liktar danzi popolari ta' kiżmien -ta li kienu tant melodjuzi u allegri bla frattarija zejda. Kotimur fl-isla l tal-ġemal kbira li qabel il-gwerra me tal-fratellanza tal-Kruċifis kienet numeruza sewa kienet issir bil kbir u bħafna devozzjoni. L-isla kienet liktar belt li trita, liktar belt aristokratika fost itlita kif kienu qablu l-antiki tal-isla għamlu festa tal-birgu mistidnin, ta' bormla taħt il-mejda jiklu l-ladam tal-mejtin. L-isla kalla ħafna djar gbar u zbiħ iżajnu strada Vittoria u xieħut mitraqat l oħra taħħa. Il-Birgu, l ewwel kapitali tal-ordni f-Malta, bħafna berġi tijaw bid-dar tal inkwiżitur bl ewwel sptar tal-Kavalliri, Sant'Angelo, i belt ta' ħafna tezori storiċi. Bormla kienet maqsuma fi fit fi ċentri li ħarsu lejn xulxin minn fuq għal-isfel u ta' madwar il-pjazza ma kienux jitħaltu ma tal-bastjun. Għat li bormla fil-festa tal-għanja kienet taħt il-mejda taħt li l-pajizna bosta mill-laqwa nistijaw. Nsemmi bis li ta' jew erba minnom fost il-moderni, Gavino Golija li għalih msemmija il-pjazza. Xenzat, botaniku, lingwista u tabib maruf u kol fl-Italja u fi Franza. Paolino Vassallo, l-aqwa mużiċista Malti wara Eżwart, il gross u fi il-perit Domingo Mintoff, li taqbel jew ma taqbilx miegħu għandu iktar minn paġna waħda fl-istorja ta' pajjiżna. L-isla kellha ħafna familji magħrufa li minħabba l-gwerra fil-parti l-kbira tagħhom spiċċaw xterdu ma' Malta kollha. Kont ħabib ta' xuħutu, kont naf sewwa bosta oħrajn minnhom. Il-familja Manduka, il-familja Bonici, Pantalleresco, Lubrano, li ta' utlet assisin prominenti, Monsignor Panzavecchia, u jħet mill patriot Titana, il-familji ta' zewċ Tobba Jaccarini, il-familja Soler, li il ta' zewċ magistrati, it-let tal-familja Galia, u minn nomis il-tabib Cesarina Tart, Zewċ kanoniċi dun Vincenzo u dun Oreste Camilleri, etnejn tal-kors tegħaj. U kelli zewċ xabib tal-alb. Il-kanoniko l kolonna tal-isla, uħuħ daddu, ġentlom li kien internat meħaj. Monsignor Pantan Leresko kien kien muxbis l-ikbar xabib li kelli imma il-konfessur tegħaj għal-erbajn sena sħaħ. U ma meta fi żmien pi 11 fl-isla, irnexxili nixa l teatru tas sede tal-azzjoni kattolika ta' Monsignor Bonanno b'diskors li għamilt bit fuq il-Papa. Għala, diskors bid-deskrizzjoni tal-Papa di San Pietru, u irnexxili fuq il-modell tas sinfonija ta' Rossini nibni crescendo li eċi tat teatru sa' kemm il-folla minn raja b'dittajet kem tiflaħ viva l-Papa. Imma jibqa l fant li l-Isla f'dak il-periodu tat li knisja Maltija xuħud mill-laqwa assassin taħħa. Dak il-gaudjus kollu ta' toħra xin il-lanċa trakkat ma Lisla donnu ebb għal kollox. Inżilna u marajnix ħlif rovini. Rovini wis iktar bil-belt u mill-furjana. Strada Vittoria bil-Knisja tagħha il-Glorja tal-Isla kienet spiċċat. Sewwiet qalbi. Tonio u Vanni li dejja. donnom ħassewli li għal pleffetti ta' dik il violenza kollha kellhom bżonn joqogħdu imqabdin ma' missierhom. Iżda l-iktar li qasam li qalbi kien ġuvni li kodnaf. Ma kienx mill-isla ma mill-belt. Kont ħallejtu ġuvni simpatiku, f'saħħtu nofsu warus ma xebba mill ħjar. Kienu t-nejn li kienu juruk li kienu mamulina għal-xuxin. Sibtu malup għad u ġilda bispalleh u bil-mart fuq uċu. għitxu. Għajneħbis kienu għadhom eleq u bħalma palma kienu qabel. Fraħna b'xulxin u minar marit ħarġit l-mistoqsija. ċġara Mandiċ ħajja twila kif tista' tara bajnejk, imma ser mup qalbi maqsuma. Tiftakar għal Doris kemm kont tittantana. X'ġarala, mietet fil-gwerra? Ima mitiċ. Imma jiena mit talija. Hija rusa u ser Fil-gwerra biex jiklu hu tiżar iċċaħat wis mill-ftit ikelli kellna. Spiċċajt biex imrat f'sidri u kif tara wasalt fl Doris tal-itni, kon nara wasanna biex nizzewġu. Ma pretendejċ li tkompli bil-marta li għandi. Imma għalftijt setat ma għabdiċ li jħor u mut. nimmut. Għabżu li dmuħ, muħ lu ma sibċ xnibda najdlu. Itfall ħarsu leħ skantati. Kotilt għajt manis simmankati bil-gwerra. donnom sabu fi jom s-saxħa li jirkbu d-diffikultajiet kolla. Xuħut minnom kienu jitxajtaw. Iżda dan il-ġeneru ta' vitmi ta' gwerra, il-vitmi tal-ġuħ tal-mart, ma' konċin baħt li jesistu. Forsi bil-mart li ħadu sofrew iktar minn ħatiħor għax il-mart kien baqa jikol minnom sakem eridom. Povru Franz. Kien bih s-saxħa. Kalla tort Doris l-abdet ħattijħor. Sadat tarmi forsi l-ħarġans taħajjita, kalla tistenna kif xtaq li mut. Kulħat fil ħajjandu l-problemi tijaw, u ma tista t-kundanna l-ħat. Tonjo għalli li Doris kienet cruel. Kienet kun ħaġa sublimi kiku ma raġaċ sabet iħor għabel mit l-għal arus imma ħajja ma tistenniex. Il-gwerra kienet għal-mitni inkun iktar prattiku. Marriċ nara aktar u tlaqt l-ura lejn il-belt. Mil-belt wara li tellajt it bil-lift li għatma kienu raw, batt il-bass tar-rabat. Ta l l-ħar ġurnata tal-15 li kont ħat vaganza għat l-lalda t-lesti li pakket sandwiches bil-ħobs malti bitċa bil-perżut u bitċa bil-ġobon u bil-ġbejniet u batt il-bas taħaddingli. dingli Kelli bżon nitfa warajja għabbel ma nibda xol dawk il-rovini kolla u niftaħ il-pulmun għall-arja tal-raba u tal-bahar. Il-gwerra l-natura ma mlitela xejn. Il-ġmil tal-oljiet taħaddingli ħaddingli kienu għadu Vdik l-immensità ta' veduta li kena fen tebbe, kienu draw il-kobor, il-bliet ta' Malta imwaqqaw im midruba kienu żar wis u kienu jafsu l-qalb. Fis-saqqa rruħ inħares. Imma kienem hemm wis bini jidher, wis ġebel jifga l-kampanja. ritna nara x'imkien fejn il-baħar b'dik il-kalma sublimi tiegħu tal-bnazzi inessik id-dinja u jikkalmak. Domt sigħat sħaħ fuq l ta' Ġurnata xemxija inħares ċassat lejn dak il-ġmejl sublimi ta' sema u ta' bahar li mandux tarf li mexxik miħaw l-infinit li jissodisfa l-aspirazzjoni ta' rruħ għax il-ruħ ta' għana ma tistax tħossa prigjoniera jispirtu u jmalħluqa għall-eternita ta' spira lejn l-infinit lejn alla li mandux limiti kif il-filosofija tal-limna. Imma natura ta' stess li ma' għanda għad kwit fil-dinja iġġanna nħossuħ. In natura ta' stess fil-parti spirituali taħħa tħoss il-bżon li taħrab mill-iġkil ta' dinja u titla l-fuq. U għaxejn naħsbu li l-ġenna edha fis sema fejn donnu ma' jemx li ta' spazju. U sidna ġesu Kristu stess fl-ascensjoni der l-apostli tiela l fuq lejn is sema U dik l immensità tal-bahar taħadding li id-dinja bil-problemi taħħa donna tiċkien. Il-kanuni u l-bombi ma' ndom tar saħħa u vuċi. L-istess filfla bombardata għal fuq mit sena fil-manuvri tal-flotta Angliża għax i blata tan natura kienet għada għem imfizda mill bahar dak il-bahar ikħal sabiħ il-leq fil-xemx immens kalm u bla tarf. Madamx ma qabad ma nilġuħ, il-ħobs malti, li tjeb ħobs ta' dinja, il-veru ħobs na ta' kuljum, nizil li jasel. Kiltu bil-qalb f'kull sens tal-kelma. U erġajt bdejt nara il-ħajja sabiħa. Meta ġejt lura Malta, il-gwerra kienet għada sejra it tedeski kienu għamlu l aħħar sforz b'offensiva kbira li fallit il L-alleati f'april ta' dik is-sena, 1945, rebħu l aħħar rezistenzi fl-Italja. Mussolini, li kien ser jiprofa jaħrab lejn l-Iżvizzera, ġie maqbut u assassinat mill partigiani Dendluħ imnezza rasu l-isfel f'waħda mill pjazz ta' Milan fl-imkien ma' Petacci li baqat miaw sal-ħar. Kienet vendetta li pajis ċivilizzat bħal pa italja ma kien imissa għat għamlet. U li għat tħamrela wicċa fl-istoria. Mussolini kien zbalja, imma hemm il-limiti tad deċenza f'kollox. San nofs' april tal-istess sena il-Russi laħu Berlin. Hitler, metara li spiċalu kollox, inqatel fl-imkien ma' Eva Brown li iż-żewġet ftit qabel. Ordna li jagħtu nar lil katavri tiegħu u tagħha bħalma jagħmlu lil eroj tal-Valkirja ta' Wagner li kien hop. Il-megalomanija tal fantazija tiegħu baqgħet miegħu sal-mewt. Il-gwerra tal-Ġappun kienet da sejra. Truman li laħaq wara Roosevelt li mid f'daqqa ċeda ħafna l-Russija xħaseb li kellu bżonnom kontra l-Ġappun il-Russja kienet għada maddikjaraċ il-gwerra l-ġappun. Il-ġappun kien għadma ibsa. Fit-19 ta' tal-1944 saret l-ikbar battalja navali tal-gwerra. il ġappuniżi til tlet battleships, sit aircraft carriers u 10 cruisers. Kienet vittorja kbira amerikana il ġappuniżi bdew jintafaw bl-ajruplani b'kollox biex jisplodu fuq il-bastimenti tal-gwerra Amerikani. Il-ġappun kien qed jiġi bombardijat bl-aħrax. Raid wieħed fuq Tokyo f'Marzu tal-1945 qatel iktar nies mill mietu bir-raids fl-Ingilterra fis sitt snin tal-gwerra mill-ajru. Flulju il-membri ġivili tal-gvern Ġappuniż bdew jinsistu għal paċi fis-sajf tal-1945, il-Ġappun kien diġa ruħu fis sninu b'danna kollu l-militari Amerikani kienu konvinti illi biex il ġappuni ċedi jew kien ikollhom jinvaduh jew jużaw miegħu il bomba sigrita li kienu lestew. Il-Gvern Amerikan, bil-konsens tal-Gvern Inglis, id-deġida jitfa l ewwel bomba atomika fuq il-ġappun biex iqassar il-gwerra. Fis-6 ta' tal-1945 intefat l ewwel bomba atomika. Atlet 70.000 ruħ u ħarqet u mankat numru kbir ta' eluf oħra. Stalin fem minnu fieħ l-importanza ta' dik il-bomba u iddikjara bil-ħatfa il-gwerra l ġappun biex ikollu postu meta jitqassmu l-artijiet Ġappuniżi. fid disa ta' wissu intafat bomba fuq Nagasaki, mitu 40.000 ruħ. Fl-14 ta' wissu, il-ġappun ġeda. Il-gwerra li damet 6 snin u ġurnata spiċċata l kollox fit-2 ta' Settembru tal-1945. Kienet l-ikbar gwerra tal istorja Xterdet mad dinja kolla barra l-miljoni li qatlet reġat bħal ewwel gwerra għalbet id-dinja ta' taħt fuq. L-aħbar tal-bomba atomika ħattu mid times of Malta li xtrajt fuq is saqajja Dak l-aħbar tant ħatafni, tant kien jidher li se biddel l-istorja tad-dinja li skantat kif kont Bqajt naqra u masmanċ il-horn tal-kar li kien tiela mit tal-rabat lejn is saqajja Il-kar laqtitni u għalftit ma tajjarnix u kiku kien qed isu iżiet tajjarni Int Intbaħt mill ewwel li dik il-bomba atomika kienet sed biddel kmini jew il-futur ta' pajjiżna. Il-gwerra kienet dġa tat l-lezzjonijiet ta' Pearl Harbor u ta' Taranto. Lebda flotta, bl-izvilup tal-ajruplani, ma kienet tista' tikkonċentra l f'post wieħed. B'dana kollu, Malta, b'sagrifiċċju enormi, għant li l-Luftwaff u reġja aeronautika kienu biss f'tit minuti il-bot, kienet swiet ħafna. saw bħala bazi ta' sottomarini u ta' ajruplani u saw bħala tarzna. Kienet it-tarzna li salvat l illustrius Iżda l-bomba atomika kienet ħaġoħra. Bomba wahda kienet erdet il-bazi sħiħa ta' Nagasaki u kienet bomba fil-bidu tal iżvilupp tagħha. Malta, bħala bazi navali kbira u importanti fil-gwerra mondjali kienet spiċċat. L-ekonomija ta' pajjiżna jekk mhux l-għada il petada kienet triterġa' tibda triqeta mill-bidunet. Ironija ta' destin. Ma kienitx l-Italja li erdet Malta bħala bazi navali tal-Mediterran. Kienu l-Amerika u l-Ingilterra li erduwa meta id-deċidew li jużaw l ewwel bomba atomika. X'kien l-effett tal-gwerra fuq id-dinja? L-lum li Malta i-independenti u jihtiġila i-kolla il-politika estera taħħa ma nistawx ma ninteressawx ruħna iktar f'da kollu li jolqot li dinja u li jispicċa jolqot li lilna. Il-gwerar gbar iħallu wara jom effetti li ħadd ma kien jubsorom. Il-gwerra tal-1914 sal-1918 barra li erdet tlet imperi, Tork, Austriak u Ġermanis, ħolqot ir-Russja bħala potenza komunista mondjali. Il-gwerra ta' bejn l-1939 u 1945 li saret biex il-salva l polonja u til-libera l-Europa mit tiranija tal-Germania nazista tafat il-vant tal-Europa bil polonja b'kollox taħt il-ħakma diretta jew indiretta tal russia komunista. L-Ingilterra u Franza li rebħu l-gwerra spiċċaw biex tilfu l-imperu waqt il-Germania u l-Ġappun li tilfuha saru żewġ kolossi industrijali il-Russja kabret l-impero taħħa. L-idea rivoluzzjonarja u nazjonalista li l-gwerer moderni dejjem ħolqu xterdet mal-Afrika u mal l-Indja, Burma, Malaja, l-Indoċina, l-Indonezja saru indipendenti. il-ċina spiċċat biex saret komunista. Il-Ġappun baqa mal-punent għaliex l-Amerika kella essenz li tokkupaħ qabel mar russja jew iċ-Ċina jaqbsu fuqu. U ħallit fih l-Imperatur Hirohito li salva ħafna mill-awtorità tal-Istat u um mit-tradizzjonijiet Ġappuniżi li għandhom twemmin li xejn ma jaqbel mal kommunizmu Il-President Roosevelt wara Jalta beda jintabaħ illi r russja kienet trid tibla nofs l-Ewropa u kienet lesta xxewwex il nofs liħor l-Amerika bl europa komunista kienet tkun izolata. Kiteb lil Churchill biex iżommi bes l Stalin. Kien dawwar ir-rotta li beja kien miexi. Iżda da kien stess li kitab dil litra f'moment ta' ansjeta ċara fi 12 ta' april tal-1945 taħ kolb u baqa taħtu. Churchill kien laħa salva il-Greċja mill-kommunizmu meta trupp Ingliżi fl-1945 okkupaw Atene u maħallewx il-Russja jassar il greċa kif għamlet fi bnadi oħra. U meta l-Komunisti Grigi imxewxin mir russja irvellaw kontra l-Gvern u saret gwerra ċivili, it truppi Ingliżi appoġġaw l-Gvern. Ir-Russja li kienet okkupat l-Polonja ħasdet blaħlina fl-1944 ir-rivoluzzjoni li splodit kontra tagħha u li damet sejra 60 ġurnata. Flondra kien hemm il-gvern provvizorju Pollak. mal elf soldat Pollak kienu għadhom jikkombattu spalla ma spalla ma soldat Ingliżi. Iżda l-Ingilterra u l-Amerika ma u ma sugrawx jiqfu l russja il polonia ġiet abbandonata għad-destin ikraħ tagħha u l-150.000 pollak li kienu mal-allejati bil-gvern taħħom flondra fl ma setaw jamlu xejn. Il-Russja ħatfed bosta artijiet mil-Polonja u biex isoddu laħalqa l-allejati bil-konsens tar russja tawa biċċa mil ġermanja Roosevelt u Churchill kienu ċedew ħafna, kienu ċedew wisq lil-Stalin. Għalix kallum bżon li r-Russja titħo fil-gwerra kontra l-ġappun li huma kienu jaħsbu li jgħat ħabbatom u li jgħat ikollum jinvaduħ. Kienu jikkalkolaw li l invażjoni tal-ġappun kien ser tiswilom il-mewt ta' xi miljun ruħ. Stalin ma daħalx fil-gwerra mal-ġappun, qabel ma ottiena li rrit fl-Europa. Il-politika imaħmuġa kienu jajdu nna l-Pollakki li l-tajna maħħum fuq il-Bataroj. Jajdu ħledna konna d maħna. U għonek, għazis-semmija, konna nifu m-rakkontana l-lum. I li għettisemaw rajt Malta timbidel ta' Herbert Ganado. Video 101 nadu kif waslilkom dan il-program bil ġenti ġentili tal-familja Ganado. Publikazzjoni Klab Kodba Maltin, Recording Engineer John Bruno, Ari Manuel Kauki.